se jiġi mwassal lilkom minn MNZ Marketing Limited. Grazzi ħafna l-Olwin u l-band li tkun maħna kull nar ta' ġimma, merħba lilkom telespettaturi u l-udjenza l-na fis-sala maħna. Grazzi ħafna li ġejtu, grazzi, ċarċifa l-kom infuskom. Kull nar ta' ġimma niddiskutu suġġetti differenti, suġġetti li niġu hawnhekk u niddiskutuhom bil-libertà mingħajr tlaqliq, ma nħallu lil ħadd jagħmlilna aġenda, xi ħadd jissettjanna xi skript kif għandna nimxu. Ngħidilkom il-verità, aħna laqqas running order m'għandna veru, m'għandniex running order. Jiġifieri l-libertà tal-kelliema tal-mistednin hija assoluta. Jibdew l-argument u nħalluhom jispiċċaw l-argument. Ma nwaqfu lil ħadd, kulħadd jgħid dak li jixtieq, kulħadd jitkellem kif irid u kulħadd jerfa' responsabilità ta' dak li jgħid. Ikolli ngħid imma sfortunatament illi xi wħud illi meta tistidnu hawnhekk donhom jew jiddejqu jiġu hawnhekk jiddiskutu l-verità, jew jibżaw jiġu jiddiskutu l-verità, kellha forsi jistħu l-kamera ma nafx. Illejla għandi panel interessanti ħafna. Imma qabel ma nistieden il-panel nixtieq nirringrazzja lill-Alan Piscopo, AF Signs, il-persuna li ddiżinja dan il-palku, jiddiżinja dan din is-sala, ntuħ ċabċipa verament nistħoq. Nexus Lighting, Samsung Sound Machine, Photo Classic, Darmani Footwear Esprit, Ultimate u Fonsu Wines and Spirits. Barra minn hekk ukoll ngħidu grazzi lil Ċanċu Supreme, lid-Dive, lil Vortex Casavini li jipprovdina bil-imbejjed tal-Kavallieri ta' San Juan, lil Vaskas Optika u Tiptoes, kif ukoll infakkar lilkom it-telespettaturi qegħdin issegwuna d-dar li tistgħu tagħmlu kuntatt magħna permezz tal-email fuq kummenti@affaritana.tv jew nkella tistgħu tikkuntattjawna fuq Facebook, il-Facebook tagħna huwa Affaritana ismu miegħu, jew nkella tibgħatu l-SMS fuq in-numru 5061 5010. Illum insertajna għandna kompetizzjoni qawwija fuq in-naħa l-oħra tal-iskreens tat-televiżjonijiet l-oħrajn. Nixtieq nieħu l-okkażjoni għalkemm huwa bħalissa qegħdin f'kompetizzjoni magħna, però nixtieq nawguralhom nifirħilhom għaliex illejla hemm il-semifinali tal-Festival tal-Kanzunetta Maltija għall-Ewropa. Jiġifieri illejla uħud se jgħaddu għall-finali tagħha, oħrajn probabbilment se jmorru bidmu f'għajnihom id-dar.
dawk li se jmorru bidmu fajnejhom id-dar ngħidulhom kuraġġ u pruvaw is-sena d-dieħla, dawk li se jgħaddu għada għall-finali ta' għada ngħidulhom għada xi ħadd se jmur jirrappreżenta lil Malta, il-11 l-oħra se jmorru bidmu fajnejhom id-dar. Jiġifieri se jikbu llum u se jikbu għada. Ma minn biex tagħmel din hija kompetizzjoni u minn hawnhekk intom ċabċipa u nawgurawlhom ukoll. Il-panel tagħna llejla huwa kompost minn nies li huma mitħla tal-festa Maltija, il-festa li niċċelebraw fi bliet u fl-irħula tagħna. Il-festi tal-patrun tagħna, tal-patruna tagħna, tal-qaddisa, tal-qaddis. Kont qed nagħmel ftit riċerka scoprejt kemm għandna missirijiet Malta, għandna missierna San Pawl, għandna missierna San Populju, għandna missierna San Gaetano, Alla jbirek għandna ħafna missirijiet imma għandna omm waħda, Marija. Il-lejla fostna nistiednu l-Sur Joe Tewma li huwa segretarju tal-Għaqda tan-Nar f'Malta. Grazzi Joe, nsellimlek. Persuna li m'għandux bżonn ta' ħafna introduzzjoni, jiġifieri dan huwa persuna rinomat ħafna mal-istorja kulturali, dikka ta' Malta kif ukoll anki mal-festi, nistieden fostna lil Mario Carreiro. Mana wkoll il-lejla għandna l-President tal-Għaqda tal-Armar tal-Festi. Dan huwa Dr. Godfrey Farrugia. Għandna magħna wkoll lill-President tal-Għaqda tal-Banet tal-Festi, is-Sur Lawrence Farrugia. Sallimlek Lawrence. U m'hemmx dubju persuna wkoll li huwa diġà popolari fil-qasam tal-medja, klassifikaħ bħala persuna kolt ħafna, però fl-istessin ukoll kontroversjali. Salfu Mallija. Sfortunatament għandna siġġu vojt. Il għaliex dak is-siġġu kellu jkun okkupat minn rappreżentant tal-Kurja. Kellu jkun okkupat mill persuna li jien għamilt kważi 15 ġurnata nipprova nċempilla kemm l-uffiċċju kif ukoll fuq il-mobile personali, għax għandi il-mobile tiegħu personali, però ma kellix risposta u diversi stedenijiet li għamilna grazzi għal Krista l-ġurnalista tagħna li kitbet lil Kurja u ħanaqra fil-fatt anki littri li batna u risposti li ċevejna indirizzata lil Kevin Papa Giorgopolo. Kif diġà spjegajtlek fuq it-telefon nhar il-ġimgħa, il-programm ta' diskussjoni affarijiet tagħna fuq One ser jiddiskuti l-festi minn kull perspettiva li teżisti. Ser fejn jidħlu il-marċi, briju, tiżjin, nar, għaqdiet, eċċetera. It-tim tal-produzzjoni xtaq li fuq il-panel ikun hemm rappreżentant tal-Knisja biex jieħu sehem fid-diskussjoni. Xtaqna li jkollna risposta fl-iqsar żmien possibbli għalikom dwar jekk hux se tibagħtu lil xi ħadd jew jekk iva min ser ikun. Fil-waqt minn ringrazzjak bil-qudiem tal-għajnuna tiegħek. Inselli għalik Krista Karwana. Nirċievu risposta qasira wara li kelli wkoll anke diskussjoni jien fuq it-telefon nhar it-tnejn li għaddek minn isser żballu xekk ma' Kevin Papa Giorgopolo fejn tlabtu li jekk għall-inqas l-isqof Anton Guder ma jkunx irid jiġi. Skużi? Ma nista' ngħidlu isqof jien? Imma hawnhekk mhux kulħadd jgħid li jrid. Fis-snin tmenijiet kont ngħidlu l-kappellan tar-raħal, issa m'għadux laqqas. Jiġifieri għax kien il-kappellan tar-raħal tiegħi, tar-raħal il-ġdid. Però wara li kelli konversazzjoni ma' Kevin u spjegajtlu x'inhi s-sitwazzjoni, u spjegajtlu x'se niddiskutu, u spjegajtlu li jekk aħna m'għandniex interess nidħlu fil-mertu ta' x'inhu għaddej fid-diskussjonijiet bħalissa, ir-risposta kienet illi kif spjegajtlek il-bieraħ peress li għadhom għaddejjin id-diskussjonijiet mal-partijiet konċernati f'dan l-istadju mhux qegħdin nagħtu kummenti. U jiena għal-risposta bħal din jiddispjaċina ħafna inħossli xi ftit iddisgustat il għaliex min jerfa' ċertu responsabilità, min iħoss li
għandu kariga u din il-kariga irid jerfa'